L-avukat Chris Cilja ddikjara li l-MP Laburista Thomas Bajada m'għandux gravitas u importanza politika daqs il-kap tal-Oppożizzjoni meta tkellem dwar il-4-day week, dikjarazzjoni li ħafna rawa bħala attakk fuq l-istess MP Laburista. Dan ħareġ waqt il-programm tal-ħadd filgħodu fuq ix-xandir nazzjonali fejn l-avukat Chris Cilja kien qed jiddibatti mal-avukat Malcolm Mifsud. Thomas Bajada huwa nazzjonalist? Ma nafux li huwa MP Laburista. U ħareġ biha wkoll. Mela, if dan il-pajis, dan il-pajis, kap tal-oppożizzjoni li qed jaspira li jkun il-Prim Ministru, hemm daqsxejn gering differenti bejniethom ukoll. Bħala gravitas u importanza politika. Dikjarazzjoni li bija prova jiskredita lill-MP Laburista. Naħseb illi wieħed għandu b'serjetà jivvaluta l-possibilità ta' 4-day week. Fil-verità ma kienx biss l-MP Laburista li qabel ma' Alex Borg li hemm bżonn diskussjoni fuq il-ġimgħa tax-xogħol, pożizzjonijiet simili biqbil mal-kap tal-Partit Nazzjonalista waslu wkoll mill-General Workers Union u l-UHM Voice of the Workers. Fit-tmiem il-ġimgħa l-editorjal tal-Malta Independent on Sunday insista li d-diskussjoni brabta mal-4-day week għandha tkun waħda nazzjonali, kemm fuq il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol kif ukoll bħala neċessità għal kwalità tal-ħajja. L-editur faħħar id-diskussjoni xprunata miż-żewġ unions maġġuri tal-ħaddiema kif ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn ara fi ħtieġa ġenwina li l-kwalità tal-ħajja tal-impjegati titjieb bilan li jintlaħaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin mal-familja. Intqal kif id-diskussjoni tal-4-day week għandha tiġi kkunsidrata bħala opportunità li fejn hemm tieqa fejn jista' jsir xi ħaġa tiddaħħal u fejn huwa ta' sfida ma tiġix imposta iżda tinstab soluzzjoni.